Sekunġi s-għamla sportiva, nilqawkom għal programmi ħor ta' Mixzone fejn illum ħankun qiegħed b'naqqa burdata aktar baxxa mis-soltu. Riżultat ta' draw, riżultat ta' wieħed bejn Luton Town li labu ġewwa darhom u Liverpool. Illum il-Liverpool ħarġu b'riżultat diżappuntanti, tim superjuri suppost aktar ma' Luton Town, aktar minn Luton Town u ma rnexxinniex nerbħu l-logħba. Balla ċans mitlufa, speċjalment ta' Darwin Nunes, anka f'mumenti fejn kellu jiskurja biċ-ċar ġas kemm immiss il-ballun jitfgħu fix-xibka però ma rnexxinniex niskurjaw fil-bidu tal-logħba u bekk batejna u ġejna l-okkażjoni fejn l-ex player ta' Manchester United Chonk tefa' Luton Town fil-vantaġġ. X'għamlu l-Liverpool illum? Il-Liverpool illum ma kissrux ir-rekord li ilna biex rekord li biex inkissru, speċjalment mat-tim ta' Luton Town li l-aħħar li labna magħhom fil-Premier League bejn 1988 u 1991 ma ħriġniex b'rebħa mill-ground qiebes ta' Luton Town. Ground li supporters kienu mal-players fil-ground u ground li għamel l-atmosfera tal- ground aktar diffiċli għal Liverpool, però nibda nerġa' ngħid dawn mhu skużi, llum hemm skużi li Liverpool ma rebħux. Il-Liverpool misshom ħarġu bil-vantaġġ aktar kmieni tal-logħba, speċjalment fiċ-chances li kreaw. Krejna ħafna chances u żball wieħed li mis-set piece li kellna kontra-attakk u Chonk l-ex player tal-United nerġa' ngħid tefagħhom fil-vantaġġ u dak il-ħin il-Liverpool ġew imsamra u aktar tefatna lura milli nieħdu ċ-ċans tar-rebħa. Luton Town li għadhom fil-qiegħ tal-klassifika għandhom xahar qiebes ġejjin avversarji tqal għalihom u llum nemmen li Luton Town id-draw li kisbu llum hija draw li ħadu pjaċir biha għax tellatlhom il-moral biex ikunu preparati għall-logħob li ġejjin. Nemmen li Luton Town mhux ħajkun wieħed minn dawk it-timijiet xorta waħda la volja ġab id-draw magħna llum li ħajrnexxielu isalva minn dan il-Premier League indimunjat tista' tgħid Premier League li qed naraw riżultati sorprendenti ħafna għadna kemm rajna aktar kmieni llum fejn minn Nottingham Forest rebħu wkoll il-Aston Villa wieħed minn dawk it-timijiet li qiegħed mal-ewwel seba' tal-klassifika. Nistgħu ngħidu wkoll illum bej it-tielet post u s-seba' post it-timijiet dawk it-timijiet ma rnexxilhomx joħorġu b'rebħa fil-konfront tagħhom li kellhom mat-timijiet tagħhom. Jiena li l-man of the match, jekk ikolli nażel man of the match ma kienx man of player tal-Liverpool żgur u ngħid li l-prime Buffon Kaminski kienu li waqqafna milli noħorġu b'rebħa mill-ground ta' Luton Town. Jiġifieri jiddispjaċini li l-Liverpool spiċċajna b'dan ir-riżultat, riżultat li ilna ma noħorġu b'riżultat tajjeb hemm żmien twil. Qed ngħidu dejjem fil-kompetizzjoni tal-Premier League, fil-kompetizzjoni tal-League għal żmien twil u għalhekk ilbiss dal-ger biex ukoll inżomm mat-tema tal-istorja ta' bejn dawn iż-żewġ timijiet. Għalkemm ma' Luton konna ħriġna fil-passat, mhux daqshekk ilu, jiġifieri tinsemmi tal-1988-1991, qed tinsemmi fil-2006 meta kellna Rafa Benitez, kellna konfront magħhom f'tazza domestika oħra m'iniex ċertek mhux il-League Cup jew l-FA Cup fejn konna spiċċajna bir-riżultat ta' 5-3 u nsemmu wkoll storja ta' dakinhar il-logħba fejn Xabi Alonso kien skujja minn nofs il-ground. Niftakar qabel il-logħba kien qegħdin viċin ġolbel ta' Luton u jew il-villaġġ ta' Luton u fejn kien hemm supporter lil Xabi Alonso qallu imħatra li ma tiskojjaniex minn nofs il-ground kienu għamlu mħatra ta' xi ħaġa stage kienet u dakinhar Xabi Alonso skojja minn nofs il-ground. Imma llum ma kienx il-każ Luton li huwa tim inferjuri aktar minn Liverpool u l-Liverpool ma rnexxilhomx għalkemm kellhom line-up daqshekk b'saħħtu joħorġu b'rebħa. Jiġifieri
Il-Liverpool illum hemm skużi, jiddispjaċini ngħid li dil-prestazzjoni kienet waħda diżappuntanti ħafna. Dil-ġimgħa stess qal biex Jurgen Klopp stess qal biex nitilgħu dak il-level li jmiss il-Liverpool irridu nidru nippenetraw diviżi li jiddefendu b'dan il-mod kif iddefendaw il-Luton illum. U ovvjament il-Liverpool ma rnexxilhomx ikomplu għaw ikollhom suċċess f'dak it-task li qal Jurgen Klopp u fallew milli jiskujjaw kontra tim diviża bħal tal-Luton tal-lum. Ovvjament nistgħu ngħidu li llum il-Luton labu diviża kważi kollha l-plejers kollha għalhom ħafna mill-ħin labu fil-kaxxa il-kbira u ir-riżultat u dak li hu anzi ġibna punt u ma ħriġniex f'telfa, jiġifieri il-riżultat u li hu tort tal-tim tal-Liverpool u kulħadd għandu jerfa' responsabilità. Indunajna li hemm xi ħaġa ħażina wkoll fil-ground meta rajna wkoll ċertu plejers li s-sortu jispikkaw fosthom Mohamed Salah u Dominic Szoboszlai ma kinux hemm waqt il-partita u ma tawx li dak li jagħtu s-sortu. Il-grinta ma kienx hemm qed tinħossu aktar u aktar ukoll il-left back li huwa Andy Robertson li huwa dak il-plejer li għad is-saħħa lill-attakk f'sitwazzjonijiet bħalma kellna llum. Kellna substitutions inqalgħu bosta players, kien hemm dawk li nqalgħu u daħlu players oħrhom flokhom li sorprendew l-supporters tal-Liverpool speċjalment Harvey Elliott li x'indaħalu kien hemm aktar teddida fil-kaxxa avversarja tal-Luton Town. Aktar tard wara l-logħba wkoll, aktar tard mal-ħin tal-logħba daħal Luis Diaz qed narawh fil-background illum, kulħadd jaf x'inhu għaddej Luis Diaz aktar kmieni fil-ġranet li għaddew. U semmejta fil-programm li għadda kien hemm il-kidnapping tommu ta' missieru fejn ommu ġiet liberata, missieru għadu jinstab l-istess għadhom ma salvawx qed naraw il-warajja fil-backdrop illum qed naraw il-Luis Diaz inkwetat ħafna, jidher emozzjonat fil-fatt meta skorja minn klos ta' Trent Alexander-Arnold olla flok messaġġ freedom for dead. Nisperaw li di l-ħaġa jgħaddi minna malajk kemm jista' jkun Luis Diaz mhux ħaġa sabiħa daw l-affarijiet ħadd ma jieħu pjaċir bihom jiġifieri alla m'għandhomux ma naraw aħbar tajba għal Luis Diaz. Jgħid nipprova nsegwiha kuljum biex nara x'inhu jiġri fix-xena internazzjonali. Sfortunatament l-aħħar informazzjoni li kien hemm dal-kidnapping kienu ilhom qed jippreparawh għal żmien twil u minn informazzjoni ta' open sources jidher li missieru qiegħed jinsab mal-border tal-Venezuela, jiġifieri din ħaġa tikkomplika aktar ruħha. Min lab tajjeb illum tal-Liverpool mirrajna jispikka fit-tim jiena li personali fl-ewwel ħaf speċjalment rajt il-Ryan Gravenberch midfielder li ħanaraw jispikka aktar mal-ħin ma' żmien u jien nemmen ukoll li Ryan Gravenberch kien wieħed mill-akkwisti importanti li għamilna u huwa wieħed mill-favoriti, wieħed mill-akkwisti favoriti tiegħi għal Liverpool Football Club. Aktar nista' ngħid ukoll mal-ħin daħal Cody Gakpo kien viċin minnhom li jiskorja Diego Jota wkoll kellu logħba tajba għalkemm nerġa' ngħid bħala overall il-Liverpool ma kienux il-Liverpool tas-soltu u nisperaw li mal-logħob li jmiss issa ħajkun hemm kambjament żgur fin-nofs u qed nitkellem kambjament fin-nofs għal McAllister li laqqat il-5 karta safra tiegħu ħajitlef il-logħba kontra Brentford qabel il-logħba tal-break aw qabel il-break tal-International Teams. Jiġifieri ħanaraw li ġewwa Anfield il-Liverpool ħajkunu mingħajr Alexis McAllister, ġifieri hopefully naraw x'ħajjiġri għall-logħba x'pjan ħajkollu Jurgen Klopp għal din il-logħba ħankunu żgur għadna mingħajr id-difensur ċoe ewlieni left back Andy Robertson jiġifieri issa naraw ikunx available wara l-international break però niddubita għax iż-żmien li kien issemma li ħamel barra huwa għal xar ġimgħat. Huwa importanti nerbqu l-logħba li jmiss qabel l-international break. Huwa importanti aktar ukoll li ma jkunx injuries u nidħlu lura mill-international break għal aktar logħba importanti u diffiċli għalina Liverpool kontra u qed nirreferi għal Manchester City. Jien illum m'għandix aktar xi ngħid, logħba disappuntanti għas supporters tal-Liverpool u għat-tim tal-Liverpool kellna fejn l-logħba kmieni ħafna, però sfortunatament
l-effort li għamilna ma kienx biżejjed, l-enerġija ma kien u l-grinta ma kienx hemm pas-soltu u wkoll jiena wieħed minn dawk is-supporters tal-Liverpool li ma naqbilx li nibqgħu naraw illa Alexis McAllister f'dik il-pożizzjoni ta' defensive midfielder. Qabel ma nagħlaq nixtieq ngħid ukoll li qed jissemma ċertu central defensive midfielder tal-Fluminense, Andre li għadu kemm kien rebaħ il-Koppa Liberatos il-bieraħ kontra Boca Juniors u meta saqsejhom dwar it-transfer tal-Liverpool għallhom li jogħġbu l-coach Jurgen Klopp, però sostna li bħalissa huwa parti mit-tim tal-coach l-għandu preżenti bħalissa insejx ismu nkun onest magħkom, però fl-aħħar tal-logħba kien hemm mument emozjonali fejn il-coach beda jgħallaq il-Andre u jiena personalment ħattax nifhem li dan din hija waħda mill-aħħar finali tiegħu mal-Fluminense u nemmen ukoll hemm sorsi li qed jgħidu li Andre huwa wieħed minn dawk is-central defensive midfielders li hu jista' jkun l-akkwist ġdid tal-Liverpool fis-suq ta' trasferiment ta' Jannar, ġifieri wieħed għadu li tjara u nistennew. Ħriġna punt, nirringrazzjaw l-ħalla li ħriġna punt. Logħba diżappuntanti però Reds ngħidulkom taqtawx qalbkom sissa kull ma kellna telfa waħda timijiet oħra tifallu apart is-City, ġifieri nkomplu naħdmu biex niġġieldu wara post dis-sena nerġa' ngħid il-Premier League ħajkun wieħed kompetittiv u mhux telli qabel żewġ timijiet pas-soltu. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna u jiena bil kelhom. Tajba, għada kif intemmet il-logħba tar-Roma ftit tal-ħinilu. Għadni xokjat għax il-logħba tar-Roma lija flok nieħu pjaċir u nistrieħ bil-futbol naħseb iktar qed nistressja ruħi. Kienet logħba li setet marret kull naħa għax ta' min isemmi li l-partita bdew il-Lecce bil-vantaġġ ta' wieħed xejn u sal-91 minuta konna nissiltu u ta' min jinnota wkoll li ftit qabel ir-Roma ġabu l-gol permezz ta' żmien il-Lecce kellhom ċans jiġu 2-2 fejn kienu jonqu l-logħba. Biss il-logħba daret f'temp ta' 3 minuti gol sabiħ immens ta' żmien kif ukoll id-draw kien azzjoni stupenda kif ukoll imbagħad il-gowli tal-rebħa permezz ta' Lukaku. Imma għal dawk li l-logħba forsi ma segwix, ħa nipprova nagħtikom parentesi żgħira kif nagħmel is-soltu. Wara 4 minuti ir-Roma jingħataw penalti permezz tal-VAR, penalti li kien ċar kristall m'hemmx diskussjoni fuqu u Lukaku fallih. Affarijiet li fid-dinja daw rajna World Cups jintilfu naħseb wara lob domestiku tal-lig. Imma dan il-penalti fallut ħalla daqsxejn impatt psikoloġiku. Biżżejjed konninna ġimgħa nisimgħu kif ir-Roma spiċċaw alla konna logħba puġilato, logħba boxing, il-ġimgħa mal-Inter għax ġimgħa l-ħara mal-Inter għadni qed naħseb fuqha tgħidli mela inti ma tikkuntentax le. Meta tqis inti
li l-aspirazzjonijiet tiegħek u li tmur fiċ-Champions League jew tipprova terbaħ tazza u toħroġ minn San Siro qisek boxer qatt ma ġġielied u ġġielied ma' Tyson tatni ħafna ġewwa jiena. Ittik ġewwa bil-fors. Meta tara l-investimenti li saru u l-plejers ta' kwalità li ġew, ma tistennix li inti ħatmur ġo ground bħal San Siro u toħroġ hekk. Fil-fatt, il-psike tal-bniedem nafu kif taħdem, meta taqla daqqa, ġeneralment trid tieħu ftit ħin biex tirkupra minnha u kien ħeġġeġ ġie rifless illum fil-logħba tal-lum. Mela qed titlef penalti mill-iktar bniedem li qed jiskurja gows issa għat-tim tiegħek Lukaku li s'issa skurja 9 gows. Mhux daqqa oħra psikoloġika dik u fil-fatt rajna x'ġara. Il-logħb għalija l-Lecce huwa tim ta' min ifaħru, tim li ma tarniex, tim li f'mument propizju ġab il-web xejn. U kif tiġa semmejt qabel, ftit qabel eżatt ir-Roma kisbu l-gol ta' draw, kellhom fejn jiġu tnejn b'xejn. Biss kellna nagħmlu s-somom. Ir-Roma ma serqu xejn li rebħu 2-1 għax anke l-istess kummentatur fuq qed nara jiena beda jgħid kull Roma jġibu draw kien meta kien għadhom b'xejn minn fuq Lecce. Beda jgħid li kien ikun riżultat ġust. Biss ir-reazzjoni waslet onestament b'żgħid li mhux se tasal u issa ġie logħba kruċjali oħra fil-kampjonat, id-derbi mal-Lazio, logħba sentita li diġà Mourinho beda itambar fuqha. U ma naqbilx jiena li il-logħb sewwa jiena nemmen ħafna li l-logħb għandna nimxu pass pass. Illum kien hemm il-logħba tal-Lecce, imma x'għamel biex forsi jiddefendi ruħu, biex forsi jilqamel bil-lest, joħroġ fuq tal-Lazio. Ma naqbilx magħha dik. Jiddispjaċini jiena wieħed minn dawk, u anke forsi d-direttur jista' jgħidilkom, sewqat li kont qed nara l-logħba kont ħanibda l-video. Koqtajt qalbi li ħanġibu draw. Mhux se nikdeb. Għax qed ġejja xi daqqa oħra. Ir-riżultat vera ġi biss kif ġi. Meta tqis imbagħad x'kellek fil-ground. U hekk ħanejt illum l-iskuża li ħajkollu Mourinho li tlifna, kieku tlifna. F'min kien ħajwaħħal? Fir-referi għax m'għandux ħafna players tajbin u man disponibbli għax ma ġiex illum daħal kulħadd. Apparti Spinazzola ma min jirreplace jaħem. Ħaġa oħra ma nistax nifhem jiena kif il-Belotti tifgħu għaj marġini. Kulħadd raħ illum il-logħba. Irid ikollok għajnejk mhux fiċċek, Dybala għadu mhux match fit għall-logħba sħiħa. Għalfejn ma ħareġ Belotti u jdaħħal il-Dybala wara. Anke Renato Sanchez illum daħal, imma rajna għadu mhux 100%. U din naħseb li kbar żball li għamel Mourinho. Il-karattru tiegħu huwa daqsxejn partikolari. Plejer jekk iġibuhu jista' jkun aċċekkat jew immoġġa jew hekk, jimbuttaħ imma mbagħad plejer bħal Belotti pereżempju qas jutilizzah. Meta dan jidher li qed on form tajba ħafna. Illum jien ma pretendejtx li jirbdew Dybala u jkompli logħba sħiħa. Nafu li hu plejer fraġli. Naqbad u nitfgħu f'dak l-istress kollu, meta taf x'inhu ġie għalik. Hemm bżonn naħseb li issir komunikazzjoni aħjar milli nista' nifhem
bejn il-klabb u bejn il-coach. Tibda tara il-Mourinho jieċet jaffariet u l-klabb silenzju assolut. Forsi hija l-filosofija Amerikana, forsi Mourinho qed juża din l-iskuża, għamluni ma nafx. It-tim tar-Roma enigma. Mela filli il-ġimgħa l-oħra, għax laqas pretendejta l-ġimgħa l-oħra jien, bla ma naqqas xejn mill-mertu tat-tim tal-Inter. Għax għalija jien li l-bieraħ l-Inter rebħu mal-Atalanta hija konferma oħra ta' kemm dan it-tim huwa tajjeb u ta' kemm dan it-tim huwa b'saħħtu. Imma jekk jiena qed niċċalenġja ma' timijiet bħal dawn, x'irid nagħmel? Noqogħdu nfrok nojtuni? U rajna x'ġara. U dak ikbar inkwitti fuq it-tim ta' Roma, għax nemmen li għalkemm materjal hemm li jkunu disponibbli dawk għax jagħmluha ma konna nafu dal-plejers. Pereżempju li kemm Dybala u kemm Renato Sanchez huma daqsxejn tal-ġuġu. Issa forsi l-filosofija tar-Romi li ma tantx jonfqu flus bejjem tal-fair play finanzjarju ma sejqedi. Jew tara ħafna nies jiddefendu l-Mourinho bir-rispett kollha. Dan mhux hekk għandu il-paga u mħallas. Naħseb kelli mur ix-xogħol ma minn xogħli, jew ma minn xogħli tajjeb, ma jħallas, jew nisfam keċċi. Per-eżempju, di mhux ħaġa għal dal-istaġun bħalissa għandna 5 rebħiet, ġiex drojiet u 4 telfiet li jemmantaw 17 punt. Nemmen li minkejja kien hemm l-affarijiet kollha kontra bejt tal-fair play finanzjarju affarijiet hekk. Ir-Roma għandna tim. Li minimu ħaqna imqar 6 punti oħra. U di li qed jiżbaljaw ir-Roma qed nakkontentaw ġieli u nispera li nġibdu s-somom sura fl-aħħar tal-istaġun. Jekk il-kwalifikazzjoni għalija għal Champions League ma tasalx tkun disappunt enormi jerġa' għax da jkun it-tielet staġun ta' Mourinho ġifieri dan la jbierek qatt ma rnexxielu jasal Champions League. Bissa iva qed nippretendiha. Biss issa naraw. Nittama li l-logħba li jmiss tkun id-derby. Id-derby jfisser ħafna f'Ruma. Jalla forsi jkun it-turning point. Għax għajjejt bħala supporter ta' Roma s-sajn isni jew daqqem fuq, daqqem misfel, meta ġej l-ekwilibrju f'dan it-tim. Tim hemm. Li jkollok l-inġeris mhux bil-fors, li xi referi żbalja kontrik mhux bil-fors, mhux parti min-natura tal-logħba. Imma dat-tim fejn l-identità tiegħu u di tinkwitani ħafna. Illum ir-Roma li rajna llum differenti minn kontra l-Inter, li mhux ovvja. Imma allura aħna maħniex kapaċi nagħmlu reaction hemm bżonn noqogħdu ġofina biss. Anke l-Lecce llum kien hemm mumenti jinderu aħjar minn Roma, sa kulħadd jaf min huma l-Lecce, kull rispett. Meta nara Roma kultant nisħajn li qed nara isni xi graf daw tal-ekonomija, daqqa l-fuq daqqa l-isfel. Meta jasal il-moment? U hemm biex. Hemm coach ngħidu tajjeb ħafna. Plejer sar kemm ikun hemm l-aċċakki hekk qegħdin tajjeb ħafna, meta jsib l-istabilità dan it-tim. Biss ma nixtieqx nagħlaq fuq nota negattiva għax Ruma hemm ħafna sabiħ. U jiena bekk inweġġa għax il-qalb u l-passjoni li hemm ġew Ruma għall-futbol hija ftit ġewwa l-Italja, ngħidlek in-Napli. Li għal-bqija tara t-timijiet nordiċi u hekk mhux ma jagħmlux tax inkun giddieb. Imma nixtieq u vera nixtieq li t-tim tar-Roma jiġi dik il-vera forza. Mhux isna l-Taljana, isna jew. Jekk alla jrid niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla u nispera li id-derby jiġi favorina, għax issa ilu ftit ma jkun favorina. Għal-fortunatana, sfortunatament Ibanez mhux sejrak mal-Lazio. Nsellmilkom. Il-lejl it-tajjeb u forza Roma dejjem.
u nappella il dawk kollha li qed isegwuna li jixtru u jagħmlu użu minn prodotti li qed jgħinu lilna biex nagħmlu dal-programm. Għax intom ma tkunux tafu ma biex ittella programm hekk jirrikjedi ħafna ħin u spejjeż. U aħna l-YouTubers dan nagħmluh minn qalb. Sempliċement għax inħobbu il-logħba tal-ballun. Insellmilkom u narakom. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Matul ix-xahar ta' Novembru, Gamebreaker se jkun qed joffri diversi skonti għal Black Friday. Żuru l-istabbilimenti tagħna ġewwa Birkirkara jew fuq is-sit gamebreakermalta.com ħalli ssiru tafu iżjed fuq l-offerti vantaġġjużi li Gamebreaker qed joffru għal dan ix-xahar ta' Novembru. Gamebreaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. O Fiorentina! Insomma, Juventus barra minn darhom jelbu lil Fiorentina bl-iskor ta' web xejn. Logħba li bħal kull sena hija logħba mimlija kontroversi bħal kwalunkwe tim b'rispett kollu lejhom provvinċjali ieħor. Għax hekk ħansejħilhom. Veru aħna ddefendejna ta' tim tal-provinċja, imma ħafna storbju, ħafna bla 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 bħal huma Napolitani għax ħadu lik darba kull 33 sena bħal meta salbu lil Bambin Ġesu. U daw l-istess. Daw ilhom minn 1969 jekk minn is-ser żball ma jgħidu lik. U l-istess għamlu daw minn ġimgħa qabel lestu l-bolġa jagħmlu ġifieri l-ground biex niftehmu bil-Malti kemm jista' jkun kiefer għal Juventini. Imma ma kellux ikun li jidħlu. Issa l-ewwel ħaġa apparti ċ-ċajt u l-botti bejn it-timijiet rivali, solidarjetà u ħsiebna mmorru għal vittmi li ħalla warajh l-arar li seħħ fit-Toskana, li ma arar huma speċjalment fil-belt ta' Prato qalu qatt ma raw bħala u hawnhekk f'ġodda l-programmi tal-isports kemm il-darba tlabna l-paċi fil-gwerer. U din hija tema oħra sfortunatament fid-dinja taqlib tal-klima, klima tisson iktar kull ma jmur, u dawn huma fenomeni naraw jalla ma jkunx tard wis, jekk mhux tiġedin tard. Ninsalvhom tiskanta l-futbol huwa xi ħaġa soċjali li jintraqat minn kull aspett. Ġifieri that aside, ir-rebħa ta' Juventus kienet l-ewwel rebħa fil-Franki wara 5 snin wara telfek minn is-żball u 3 drojiet. Il-gowl tal-Juventus ġie skurjat minn Miretti wara 10 minuti b'assist perfett ta' Kostic u kienet is-57 preżenza tiegħu ma' Juventus meta huwa irnexxielu finalment jiskurja l-ewwel gowl tiegħu fis-Serja wkoll. Ta' min jgħid li hemm il-kontroversja sħiħa tal-kurva fiesu li mbagħad ma daħlux u dik xi ħaġa li nur rispett liha minħabba l-fatt li kien hemm dawn il-vittmi. Kien hemm kontroversji oħrajn bħal meta t-tifel ta'
il-coach tal-Fiorentina Taljano ħasbuh Juventin u kważi aggredewh minn indiskrezzjoni li qed toħroġ fil-medja Taljana. Nittama illi kiene sowa li rrid il-gatti sospejs għal din il-logħba li salvatna l-audiovar jisma' sew il-kori razzisti, li kori razzisti dejjem huma deplorevoli, kemm jekk isiru fl-Allianz Stadium ta' Turin, kemm jekk isiru f'kwalunkwe ground. Jiġifieri ma naħsibx li il-ground tal-Fiorentina għandu xi ħaġa iktar minn ħadd ieħor u nispera illi jedu ħsieb jikkastigaw minn għandhom jikkastigaw u qed nirreferi għal dan l-aċċident illi mhux ħanqod ngħidu hawnhekk m'għandix għalfejn ngħidu fuq il-medja soċjali il-kliem li ġie majjar l-ekspert tal-Fiorentina Vlahovic. L-imbagħad lejla ħarqol beda jagħmilhom sinjal tirbħu darb'oħra. U ma importax tirbħu darb'oħra tal-Fiorentina. Tinkwetawx ħafna. Issa, rigward il-logħba per se, kienet logħba li letteralment tirrispjekkja l-idea ta' Allegri, mhux li sbaħlob ngħid għalija, però r-riżultat qed jiġi u l-riżultat li qed jiġi ma uħaqna u l-importanti li jiġu it-tliet punti kienet ir-rabba logħbek minn is-sejjer żball mill-aħħar sitta nirbaħna u xejn bil-famużo kortomużo tiegħu. Jiġifieri nkompli nsaħħaħ dal-argument logħba illi letteralment iddefendejna bil-barrikadi tal-konkos u tal-ħaditax. Skurjajna wara xar minuti imma mbagħad iddefendejna bisħieħ, però fil-ftit attakki li tellajna verament konna inċiżivi. U aktar tard anke ġej biex nagħti vot lill-plejers tagħna. Fiorentina din li kienet it-tielet telfa lihom ilhom tliet lobiet ma jiskurjaw go fil-waqt li Juventus komplew isaħħu ir-rekord ta' imbattibilità li bdew minn wara t-telfa kontra Sassuolo. Jalla dan jaqbad dej għal żmien twil, speċjalment jaqbes is-26 ta' Novembru. Għax jekk ifissek ma naqilgħux go mal-Inter ħan iġodru ejjon kellha nirpu, imma mbagħad dika niddiskutuha il-qudiem. Ta' min jgħid jien għalija l-iktar plejer naħseb li kien determinanti l-bira fl-opinjoni tiegħi kien il-goalkeeper Szczesny li ħaqqu bej 7 u 7.5 li speċjalment lejt minn l-ewwel taqsim ma żamna fil-logħba dak ix-xut ta' Biraghi. Id-difiża kollha ġifieri Gatti, Bremer u Ghan intihom bej 6.5 u 7.5. Forsi Gatti kien l-inqas wieħed inċiżiv minnhom, ma Bremer juri li ġej lura fil-forma u ta' min nikkommenta fuq Rugani minn ġdid għamel logħba ta' umiltà u letteralment maħniex naqilgħu goals. Plej li dejjem baqa' siket meta kien fuq il-bankina mingħajr ħafna storbju u żejjed u qed jagħti risposta lilna l-ewwel wieħed jien ta' ġifieri lis-supporters Juventini li ġieli ma qdarni għax jiena mhux ħanoqgħod naħbi subajja. Mekkeni jiena fl-opinjoni tiegħi rajtu tajb it-tutto sport iddeskrivitu bħala computer. Jiena naraħ verament jaqdi dmiru tal-inqas ħaqqu 6. Miretti ħantih 6.5 l-gowl li għamel, però mal-logħba rajtu jintilef mbagħad, speċjalment fit-tieni taqsima. Sostitwit minn Cambiaso ntih 6 għal dak iċ-ċans li fallek kieku konna nissiġillaw ir-rebħa. It-tieni l-iktar pelli laqatni l-bieraħ wara Szczesny huwa Locatelli. Locatelli dan qed verament ikollu season tajjeb. Quddiem id-difiża xi ħaġa li dejjem gergers fuqha. Biex id-difiża ma taqlax goals, tajjeb li jkollok difiża u goaler tajjeb, imma l-iktar ħaġa essenzjali hi li jkollok il-midfield li jilqa'. Il-midfield huwa kollox huwa l-moħħ tat-tim, huwa l-moħħ kif jiddefendi u l-moħħ kif jattakka t-tim. U Locatelli huwa il-perm ta' midfielder defensiv jekk nista' nsejjaħlu hekk. Kostic ħaqqu 6, speċjalment għall-assist li huwa ta' Miretti għal go kifet, kien ħaqqu 6 sostitwit minn Vlahovic sa jew l-atmosfera. L-ex Fiorentina ħaniġi anke l-Chiesa mhux ħantihom iktar minn 5 kull wieħed. Kemm Vlahovic u kemm Chiesa forsi l-ambjent ma nafx. Vlahovic li ta' min jenti daħal flok kien,
Mbagħad Chiesa ġie sostitwit minn Milik ħaqqu 6.15 jisu ma li daħal Milik irranġat-tim. Allegri li ħareġ mill-ground b'dik id-daħqa ħaqqu 6.5 żgur. Imma dak il-lob jittestjalek kemm hija tajba qalbek. Ġifieri bla dubju ta' xejn, xi ħaġa umoristika imma hija stat ta' fatt għall-Federazzjoni Taljana dil-botta li ħanejda is-supporters tal-Fiorentina ħadd minnhom tella streamer li qal li l-Juventus ħallsulhom il-Viola Park. Il-Viola Park huwa il-training center ġdid tal-Fiorentina u ma nixtieqx nuża l-kelma imma missomhom li ħadu ta' Vlahovic u Chiesa biex jiċċajtaw qegħdin jgħidu ħallsuhomlhom. Allura nsaqsi l-Federazzjoni fejn kienu l-plus valenze fittizja ħjar jaraw kemm għamlu injection ta' kapital fil-futbol Taljan flok tawna dawk il-penalità. Jiena dwar il-logħba u tal-bieraħ se m'għandi xi ngħid. Li rid inkompli ngħid nara naqra anke il-messaġġi Antonello l-editur qal bejnietna ġejja l-istorja my friend sewwetlek li hemm ser tkunu. Jiena ħanejdlek xorta neqpa' ngħid mhux biex niddefendi li t-tim tiegħi jekk niġu mal-ewwel erba' b'ċertu kumdita diġà huwa xi ħaġa ta' progress fuq is-sena l-oħra. Fuq il-logħba mal-Inter jiena l-iktar logħba li tinteressani hija l-logħba li jmiss nhar is-sibt mal-Cagliari għax hekk niżolqu nhar is-sibt inutli irbaħna l-bieraħ u għalkemm ħadkun home jiena ma nafda totalment lil ħadd. Fuq il-logħba tal-Inter laqqas biss ħanitkellem wara l-logħba mal-Cagliari għas-sempliċi raġuni li hemm waqfa tat-timijiet nazzjonali. U meta tiġi l-waqfa tat-timijiet nazzjonali jiena nieħu ta' fimsarni għax dejjem xi magħmul. Is-sena l-oħra kien dan iż-żmien sena ibdew ħirġien tal-plus valenze jew ċoe bdiet mir-riżenja tal-bord tad-diretturi tal-Juventus u mbagħad il-plus valenze f'ta' Settembru kellna l-Pogba bid-doping u f'ta' Ottubru kellna l-Fagioli minħabba l-lob. Ta' min jgħid li bħalissa l-Juventus li mill-lob ġunto li qiegħed iġġedded il-key players. Qed iġġeddilhom kuntratti li bejwet u ieħor ikun sal-2028. Fagioli huwa wieħed minnhom. Issa, il-fatt li qegħdin bl-Ewropa Antonello jgħin, imma jiena xorta neqpa' nsostni ma ngħidix għal qalbi, mhux ħanqod naħbija laqqas, li l-Inter huma l-aqwa tim huma biss jistgħu jitilfu lik. Issa jekk tiġi xi tazza dan is-saġun tkun xi ħaġa sorprendenti għax onestament fil-bidu tas-season żgur ma kont qed nistenna xejn, però l-lik huwa twila ħafna, Koppa Talja naqqas labna, ġifieri u hemm ħafna affarijiet fatturi aktar minn affarijiet li jistgħu jkunu inċiżivi. Josef insellimlu l-ħabib tiegħi Josef ta' Bormla, Kamilleri, mela ma neżax la kien bid-daħ. Għalja ma neżax il-bieraħ ma neżax, ma mill striptease il-bieraħ. Il-bieraħ għal darba rajtu jitħaq u ħareġ ta' nies mill-ground. U naħseb il-bieraħ verament kellu biex jitħaq wara dik il-logħba. Ifhimni, li kieku kont flok u kont naħseb immut fuq il-bankina. Imma għax hekk ħassejtni fis-sodda dak il-ħin jiena nara l-logħba, imma il-bieraħ ma minx hekk. Jew naħseb ħass ħafna bart peress li kien għaddej ħafna rieħ jista' jkun Josef għax indonajt li kienet jonfoq sew u n-nies kienu imlefel fin sew fil-ħwejjeġ. Inkella ma nafx. Imma irrelevanti x'kien u x'għamel u seba' u dalam l-importanti li rbaħna. Issa, jiena għallela sentem hawnhekk. Il-logħba li jmiss kif qed hija mal-Cagliari li tisemgħu il-vuċi tiegħi nhar il-ħadd fl-4 ta' wara nofsinhar mod irrekordjat. Infakkar li l-programm li jmiss huwa nhar l-erba' xi ħaġa li ma tikkonċernax lili żgur nhar l-erba' fuq iċ-Champions League. Aħna gallerija din dis-sena. Jiġifieri xi ħaġa tinkwita naqra lill-interisti mhux ħażin dik milli nifhem jiena għax matul ġimgħa konna l-popcorn aħna u nitrenjaw għall-logħba li jkun imiss. Ifhimni mhux hekk kompetizzjoni li titqinna wisq laqqas, ġifieri ma tantx għandi biex nifraħ fiha laqqas, imma insomma.
hija parti mill dana. Jiena ħanħallikom hawn dan il-programm kollu kemm hu mhux il-biċċa tiegħi biss minn hawn sija oħra ħajkun fuq YouTube presso poco. Ġieri minn laħaqni issa jew għandu l-pjaċir li jerġa' jismani, forsi nkanta tal-Fiorentina tantx għandi xi vuċi sabiħa. Issa jismana il-kol kemm aħna hemmhekk. Nirringrazzja anke lil ta' qabli ukoll lil Karl, lil Kopajt Chris, illi ukoll qed jagħtu kontribut siewi u lil Karl ngħidlu looking forward għal-miliet, għax fil-miliet ikonna l-logħba ma' Roma, il-lejl it-tajjeb u forza Juve fejn olla fine.